Għandha 105 snin u xorta għadha tagħmel il-faċendi fid-dar privata tal-anzjani fejn tgħix għax il-bżolija tħallik tajjeb f'kollox u importanti li tibqa' attiva sal-aħħar żminijiet possibbli. Hekk temmen u tgħix ħajjita Giuseppa Sant li flimkien ma' residenti l-oħra ta' Roseville iċċelebrat il-105 snin. Il-bżolija f'kollox tħallik għadek tajba. Għax hekk inti titgħażel il-ġogi kollha jorqdu. Imwilda fl-1914 Giuseppa rrakkuntat kif inħarġet mill-iskola fl-età ta' 14-il sena biex tgħin fl-għajxien tal-10 ħuta li kollha kienu iżgħar minnha. Tħobb il-mużika klassika u minkejja li twaqfet kmieni mill-iskola baqgħet tistudja sakemm bdiet taħdem bħala skrivana u tajpista. Matul il-ftit ħin fil-kamra tagħha stajna ninnutaw qatt sabiħ ta' bukketti ta' fjuri fosthom wieħed tan-neputija Naomi mill-Awstralja. U t-telefon ma qata xejn b'nies jawgurawla li sbaħ xewqat. Fuq kollox tajt li s-saħħa m'għandek titlaqat inkella tħalliki. U fil-waqt li appellat biex kulħadd iħobb il-proxmu tiegħu bħalma dejjem għamleti, esprimiet is-sodisfazzjon tagħha li ta' 105 snin għadha soda sal-lum. Għandi 105 snin, imma xorta għandna nagħmel il-household ta' hawnhekk. Kċina nagħmilha jiena, tfarfir namlu jiena, issax ma niflax għax fitta fit-tfarfir inqarek nara frame da mux bħal dan, irrit indawru, irrit namlu. Għandi dik il-marda. Walla ħares m'għandix ta' għax kieku hemm tispiċċa, hemmhekk issir mhux ta' 100 u ta' 200. Għal din l-okkażjoni irċeviet ukoll żjara mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li bida fidu spjegatlu kemm tara sbuħija fil-ħajja. Min-naħa tiegħu qal li laqa bħal din fil-preżenza wkoll ta' qatt ta' anzjani oħra li joqogħdu fl-istess residenza hi xhieda ta' kemm importanti l-ħajja għax ittik is-saħħa u l-kuraġġ. Hija ġwa di vivri li ma nara bħalu ħafna u allura ittik saħħa ta' kuraġġ u hija xi ħaġa li naħdu pjaċir naqsmu man-nies għax dawn huma l-istejjer ta' kuljum l-istejjer tal-Maltin. Awguri Giuseppa, ad multos annos.